40 uffiċjal kuljum u drones biex jissorveljaw it-traffiku fil-jiem tal-Karnival kemm waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tradizzjonali fil-Belt kif ukoll fiċ-Ċirkewwa u Fgħawdex fejn mistenni jkun hemm volum qawwi ta' karozzi u persuni. Transport Malta tennet l-importanza li l-pubbliku jsegwi l-istruzzjonijiet tal-uffiċjali fit-toroq. Bħala traffiku ġewwa l-Belt nappellaw lin-nies biex kemm jista' jkun jużaw it-trasport pubbliku jew mezzi oħra ta' trasport biex nevitaw konġestjoni. Bħala toroq mhux se jkun hemm toroq li ħajkunu magħluqin ħlief it-tlieta filgħaxija għall Grand Final. Il-bqija toroq jingħalqu momentarjament sakemm jgħaddu l-karrijiet u mbagħad jerġgħu jinfetħu. Appellu koll il-pubbliku biex inniżżel l-app uffiċjali ta' Transport Malta TM Alert. Tara tkun tista' segwi in-notifikazzjonijiet real time li jkunu qed jiġu fit-traffiku. Kemm kolliżjonijiet, kemm toroq magħluqa, kemm fejn isiru avvenimenti, jiġifieri nħeġġeġ il-pubbliku biex kemm jista' jkun isegwi din l-applikazzjoni uffiċjali ta' Transport Malta. Transport Malta temmittajt li se tkun qed issegwi sitwazzjoni mill-qrib matul dawn il-jiem kollha bil-għan li tinżamm l-ordni fit-toroq u jiġi żgurat li l-festi jsiru f'atmosfera organizzata u serena għal kulħadd.